Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbibti u fl-Allianz Stadium ta' Turin Juventus jelbu lil Cagliari bl-iskor ta' 2-1. Forsi kif jindika l-iskor ma kienet logħba xejn faċli għal Juventus. Labu l-ewwel taqsima fl-opinjoni tiegħi verament kienet medjokri u ġabet li l-fantasmi ta' l-istaġun. L-ieħor fl taqsima l-manuvra tal-Juventus kienet tassew bil-mod, kienet slow ħafna, kif jgħidu bl-Ingliż, il-passaġġi kienu fjakki ħafna u prattikament fl-ewwel 45 minuta kien hemm ċans wieħed dejnu ta' gowl tal-Juventus li ġie f'saqajn l-Amerikan McKennie li huwa falla eżatt mas-suffara finali. Forsi il-pawza ta' Mistri ħamnitilhom tajjeb għax fit-tieni ħaf Juventus ħarġu iktar aggressivi, ħarġu iktar ifittxu il-gowl, kien hemm diversi ċansijiet ta' Chiesa li dan il-plejer falla, imma il-Juventus fattu l-iskor permezz ta' Gleison Bremer, il-difensur Brażiljan, u t-tieni gowl ġie minn Daniele Rugani, li huwa difensur ukoll. U meta Juventus kienu tnejn b'xejn minn fuq, imbagħad Cagliari skurjaw il-gowl tal-bandiera minn Dossena. Ta' min jgħid li ta' mitliet goals kienu kollha goals li ġew minn daqqiet ta' ras. U lejn l-aħħar Cagliari kellhom ballun li ħabtilhom mal-wieqfa. Ġifieri vera jien ma nemminx li Juventus kellu jiġu drojot il-logħba, ma dak il kien il-futbol li kieku il-Cagliari ġabu draw u mbagħad tittoqgħod bir-riżultat li joħroġ mill-logħba. Ta' min jgħid illi sallum il-ġurnata skurjaw f'dan il-kampjonat 11 plejer differenti għal Juventus. Għad hemm il-problema li l-attakkanti tal-Juventus mhumiex jiskurjaw, prinċipalment nitkellem fuq Chiesa u Vlahovic jibdew l-istaġun tas-sew tajjeb imma Ottubru u Novembru prattikament ġabilhom nixfar ta' gows, skużawni, imma lanqas minflok qegħdin jiskurjaw id-difensuri. Kien hemm ċajta li Allegri d-difensuri ġabhom attakkanti u l-attakkanti ġabhom difensuri. Però is-saħħa tat-tim ta' Juventus fil-preżent forsi tista' titkejjel permezz tal-kollettività tat-tim. Din rebħa veru ma kienx bil-kortomużu, ġifieri s-soli ta' rebħa ta' wieħed b'xejn, li huwa famuż li Allegri li sfortunatament lajna l-ewwel gowl minn wara il-logħba kontra is-Sassuolo u jiena nemmen personalment li aħjar gowl naqilgħu illum milli naqilgħu kontra l-Inter għax hekk it-tim jaf li issa mhux ġej mill-istixxa ta' imbattibilità u hekk jekk naqilgħu gowl mal-Inter nittama ma jitfixkilx mill-ewwel sa fuq il-logħba mal-Inter nilħaq nitkellem. Niġi għal Pagelli x'eżnaqgħu 6.5 kull meta kien imsejjaħ dejjem qagħda dmiru tajjeb u ftit seta' jagħmel fil-gowl li qlajna. Gatti ħaqqu 6, proset Gatti li ma qlajx karta safra llum qatt sebgħinej għax b'hekk il-logħba mistennija kontra l-Inter jekk ma jkunx hemm injuries tista' tilagħbha. Gleison Bremer aktar ma jmur beda staġun fuq soppa aktar ma jmur iktar tiġi fiduċja u kif qed preċedentement skurja anke l-ewwel gowl staġjonali.
Rugani, naħseb kienet iċċirata fuq il-kejk li apparti li qed jiddefendi tajjeb ħafna skur jattini gow. Kambjazo, ħantiħ sitta, Kambjazo beda l taqsima tajba. Għad naħseb spiċċalu l-fuel, għax fit-tina taqsima sant sitranka għala karta safra, mux għax għala karta safra, ma l-mod kif lab. Sostituit mid-debuttant Nicolussi Caviglia li mux ħanti għafwat għax kien bis li l-axħar 3-4 minuti tal-logħba mbagħad forsi b'kollox la 10 minuti inkluż injury time. McKennie panit li huwa l-aqwa plejer li għandna sissa dan l-istaġun, ħaqqu 7, ħasra għala dik il-karta safra li kienet mistħoqqa, imma iċ-ċirkustanza kienet tali. Locatelli apparentament kellu xulġieħ ġodaru. Il-midfield tal-Juventus ma tantx hemm minn fejn tagħżel bħalissa u kellu jilgħab il-logħba kollha. Inti ħsitta imma ġieli kien hemm logħbiet li kien aħjar. Meta inti 5.5 ma tantx der sostitwit minn Ealing Junior li intih 6 il-Ealing. Kostic intih 6.5 kien mill-cross tiegħu illi daqqa tar-ras ta' Glaze Premier kienet il-Juventus imorru minn fuq kien 5.5 ġenerus u għadu ma ġiex il-go. Vlahovic intih 6, inti nkun ġenerus, għaz Vlahovic ta' mhux li tant ikkonvinċini immensament. Ħankunu għadna kollox. Chiesa intih 6.5, ħasra li tilef dawk iċ-ċansijiet fl-ewwel parti tat-tieni taqsima, sostitwit minn Milik li fl-aħħar minuti mhux ħadd javvot. Allegri intih 6.5, l-imbattibilità kif qed spiċċat ma' riżultat tar-rebħa ġi. Kif qal Allegri l-logħba li missija mal-Inter, l-Inter nafu li huma favoriti, jiena qed li ma tantx ħankellem fuq din logħba għax hemm weekend ieħor il-waqfa tan-Nazzjonal u l-waqfa tan-Nazzjonal taf tikkundizzjona kollox, waqfa tan-Nazzjonal taf tgħin taf tfixkeltin meta jaqaf 15-il jum. Għalkemm l-Inter favoriti m'għandux għalfejn jgħidli Allegri u ċert li Juventus ħajqumu għall-okkażjoni ħadkun logħba sabiħa. Jiena kuntent li l-Juventus waslu għal dan il-konfront ras imbras mal-Inter tista' tgħid okej qegħdin l-ewwel post tal-ftit sigħat kif mistenni iktar tard l-Inter jibħu ma' Frosinone u l-Inter mhux biex jibħu l-Frosinone m'għandhom biex jibqgħu bil-materjal tat-tim għalkemm kull logħba fiha storja. Jiena ħaniqafaw għallum waqfa ta' riklami mbagħad fidej Kerċ Kemri li Ferran żgur bit-tieb tiegħu ta' l-Arsenal li lagħab kontra Burnley. Forza Juve, finu alla fine u li jista' tarawni wara l-parti tistima d-derbi d'Italja Juve Inter ma' l-editur. Saħħiet ħbieb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nilqakom miegħi Kert, il-YouTuber Tarza, programmu Mix Zone.
fejn magħkom ħankun qed nitkellem u diskut dwar logħba tal-bieraħ bejn Arsenal u Burnley. Kienet logħba kontrollata minn bidu sal-aħħar mit-tim tal-Arsenal bla dubju. Il-Burnley huwa tim dixxiplinat ħafna, fl-opinjoni tiegħi huwa tim Taljan inqisu jilgħab il-logħba verament fiżika tiegħu. Kienu tajjeb ħafna għalkemm ma tantx kellhom taċċis fil-kaxxa tagħna, il-ftit taċċis li kellhom sfruttaw xuttijiet minnhom u rajna ġistijiet brillanti ta' Raja wkoll. Bħala line-up kienet li kważi tista' tgħid l-istess kif bdejna ma' Seville. Kellna apparti il-Ben White u Tomiyasu apparti Ben White, x'Tomiyasu darba beda flok Ben White fuq ir-right u kien hemm Zinchenko fuq il-left. U fin-nofs Saliba u Gabriel fil-qalba tad-difiża, fin-nofs l-istess tlieta, Jorginho, Havertz u Rice, u quddiem ukoll l-istess tlieta, Martinelli, Saka u Trossard. Ilda taħdem tajba din is-sistema jidher biċċa li hemm sistemi differenti minn Arteta. Il-wingers tagħna ħin kollu jeqelbu il-linji biex jippruvaw dejjem joħolqu xi differenti. Il-goals tagħna tista' tgħidu tnejn minnhom ġew minn set pieces ukoll. Rajna it-tieni goal ta' Saliba daqqa ras u t-tielet meta Zinchenko dik is-scissors kick brillanti ħafna minn assistentja minn fullback bħalu. Kien verament f'pożizzjoni tajba, kien żmarkat ukoll u b'intelligenza kbira tefa' bullum top corner. L-ewwel goal kien maħdum verament tajjeb ukoll għal build up play qabel ma tibda' tara Trossard. Erġajna rajna l-Arsenal jilagħbu dak l-istil ta' futbol li bdew jilagħbu s-sena oħra wkoll. Futbol verament intis li Burnley bdew isibuha diffiċli ħafna jiddifendu. Kien hemm mumenti wkoll fejn Burnley bil-fors kellhom jinfetħu, ma setgħux komplu jieħdu dik il-pressjoni min-naħa tagħna. Beda jkollhom ħafna players mal-linji close ta' ċentrali, kellhom il-linji tista' tgħid vojda apparti n-naħa ta' Martinelli Company għalija studja verament il-logħba ta' Martinelli, il-logħba li għamel kontra Seville. Kulħadd jaf x'ħerba għamel fuq dik il-linja Martinelli u Company verament studja sew dik il-logħba ta' Martinelli beda jkollu ġiex players fuq mill-ewwel u ma bdewx tuħ spazju ta' xejn. Biss però ma bdew ħallu tal-nofsu linja l-oħra vojta u fil-fatt minn hemm ġew il-goals ta' Trossard, il-gol ta' Trossard. Raja, nistgħu ngħidu kellu partita tajba u ħafna. Ovvjament kulħadd jaf li Sarajevo għan number one, bla dubju. Però l-bieraħ verament kien jikmanda l-kaxxa tiegħu brillanti. U ġab dak il-ġis saves biżżama fil-logħba. Il-goal ma kellux daqshekk tort laqqas. Il-goal ta' Brownhill kien xut devja minn Gabriel. Però stajna evitajni tal-goal ukoll. Konna ħanamlu r-raba clean sheet konsekutivi tal-Emirates. Biss però Burnley nixilhom jiskurjaw dak il-ballu biex ġabu draw ukoll. Però ir-risposta ma kienet mill-ewwel tal-Arsenal meta tkun hemm daqtar sa Saliba minn corner u morna 2-1. Xorta nibqa' ngħidha, għandna bżonn attakant pur tal-kaxxa, għandna bżonn attakant biex anke eżempju cross daqqa ta' ras. Dak l-attakant li joffrilek xi ħaġa differenti u mhux bil-fors nibbildjaw il-ballu naħdmu fil-baxx biex noħolqu xi ħaġa. Irid ikollok
xi striker alternattiv li kapaċi tiħballum u kollu xjeri il-tret u b'saħħtu wkoll li nżel ballum u jsib il-lasta. Għax f'opinjoni tiegħi Trossard żgur mhux dak it-tip striker. Trossard jilab center forward u tajb f'nofs ħajħ ukoll, biss però mhuwiex Watkins jew Ivan Toney, mhux dak it-tip ta' striker li kapaċi skrab headers jew żomm ballun iduru jixxuttja. U tajb f'nofs ħajħ ukoll ġifieri biss però mhuwiex striker pur. Havertz fuq l-offensiv nistennew aktar minnu, speċjalment flus li nfaqna fuqu. Però mod difensiv jali għawad mill-ħamid firers li hemm ukoll. Jorginho bil-ballun verament iġobni. Kelli d-dubju tiegħi meta jkunu bla ballun minn għand Jorginho. Biss però dawn l-aħħar li beda verament kien strumentali u intelligenti ħafna. Meta jkun ħin kollu close ma' Rice, jkunu diagonali jekk jinqalaw wieħed jikaveri għal ieħor u viċi versa. Għandhom partnership tajba, biss però nemmen li f'jannar nemmen li ħanġibu midfielder ieħor għal fork party x'parti kwa tagħhom staġun barra. Issa ħanaddu għall-international break. Jalla naraw l-Odegaard u l-Jesus lura fit-tim. Odegaard nħossu ħafna quddiem, kulħadd jaf x'kapaċi jagħmel Odegaard bil-ballun. Dawk il-passi channels, il-mod kif iżomm il-ballun, jisib l-ispazju għal sħabu, kulħadd jaf kemm huwa importanti ħafna. Tista' tgħidu huwa De Bruyne tal-Arsenal, Odegaard. Jalla inkomplu għaddejjem din il-forma, għadna kemm ġej minn ġiex tal-Forġi ma' West Ham Carabao Cup u Newcastle fil-League. Qegħdin it-tieni rġajna l-Infant reġa' beta tiela fuq is-siġra kif kienu jgħidu n-nazzjonal l-oħra. Biss però id-dominanza qawwa ta' City tkun diffiċli biex toħdilhom il-League għax nagħmel li City jibqgħu il-favoriti li jgħidu l-kampjonat. Però baqa' ħafna lob x'intlab, baqa' ħafna lob dirett ukoll. Issa logħba li jmiss aħna ma' Brentford away. Ħajkun test differenti. Kapaċi għal Ramsdale, peress li raju għallu ma ħsibx li jkun jista' jibda. Jiġifieri żgur ħadkun Arteta ħajkollu jilgħab ir-Ramsdale bla dubju minħabba din ir-regola. Jalla kif diġà qed inkomplu din il-fażi u kemm jista' jkun nibqgħu nżommu l-konsistenza sa l-aħħar tal-istaġun biex ikalla jrid dis-sena wkoll nieħdu tazza għax wara kollox Arteta u sħabu bekk u l-bord speċjalment li mbekkjaw li dawk il-flus biex jibni dan it-tim u nieħdu tazza maġġura bħal-lik u 20 sena speċjalment żgur li jkun jistħoqilna għat-tim li għandna. Grazzi, naddu għal-reklami, kif niġu għal reklami ħajidħol Oliver biex jagħtina l-analiżi tiegħu bejn United u Luton. Grazzi u żamel kulħadd.
Nilqakom miegħi Oliver Cicluna biex nagħmlu l-analiżi tal-logħba tal-lum tal-partita tal-lum bej Manchester United kontra Luton. Niddikjara jien qabel kollox li Luton huwa tim li jiena nammira ħafna anki għall-istorja riċenti tiegħu, tim li tela mill-qiegħnet u llum jgħid fil-Premier League jikkompeti kontra it-timijiet tal-Premier. Kien imissil Manchester United li jilqgħu il-Luton Town ġewwa Old Trafford wara li l-United din il-ġimgħa kellu diżappuntat telfa diżappuntanti ħafna kontra it-tim ta' Copenhagen fil-raba logħba tal-Champions League. Il-ħabib tiegħi u kollega Brady Buġejja għal darba oħra sfortunatament kellu jagħmel l-analiżi ta' din il-partita li l-United tilfu. Inkomplu fuq l-analiżi tal-logħba tal-lum. Manchester United naħseb jiena wara li għaddew mill-fażi naqra diffikultuża anke fil-Champions League, però komplew issa bit-tieni rebħa konsekuttiva ġewwa fil-League Premier. Darba kontra Luton, logħba li kienet karatterizzata minn pressjoni mit-tim ta' Manchester United, logħba li fl-opinjoni tiegħi Manchester United kellhom ball possession tajjeb ħafna, ħolqu ħafna ċansijiet għalkemm sfortunatament sabu xibka darba biss. Kienet logħba diċenti. Luton Town huma tim li għad fil-qiegħ tal-klassifika, kif qed qabel huwa tim li għadu kif jitla fil-Premier, però qed ikun tim li wkoll joffri l-isfida tiegħu. Ma tistax tqabbel ovvjament il-kwalità taż-żewġ clubs u anki bekk ma tistax tqabbel il-kwalità ta' aspettattiva li tistenna minn iż-żewġ timijiet u għalhekk ovvjament mhux ħan noqgħod ngħid li Manchester United għamlu xi ħaġa ta' barra minn din id-dinja billi rebħu xejn kontra Luton Town. Hekk toqgħod anzi tanalizza u taqqat il-ħsibijiet kollha f'daqqa naħseb Manchester United kellhom jerbħu b'ħafna iżjed goals din il-partita. Però goal minimu wieħed 3 punti xorta ġew u Manchester United għall-inqas fil-league qed iżommu il-pass tagħhom forsi komplu jitilgħu lejn il-quċċata. Rajna wkoll il-Tottenham jerġgħu jitilfu logħba oħra wara li għalaw 5 goals kontra Chelsea, li fil-fatt Chelsea ma tantx kienu għaddejjin xi vena tajba, imma kontra it-Tottenham ħallija li Tottenham spiċċaw jilagħbu l-partita b'9 players, però fl-opinjoni tiegħi Tottenham reġgħu anki żelqu llum wara rebħa qalbiena kontra t-tim ta' Wolverhampton u tkollu t-tim ta' Wolves. Fil-fatt jiena nqis it-tim ta' Wolves li huwa tim ieħor li joġobni ħafna għal fatt li ma jelabux bl-ismijiet tal-plejers imma jelabu bil-qalb. U meta nikkumpara dik mat-tim ta' United jiddispjaċini ngħid li t-tim ta' United għandhom l-ismijiet imma l-qalb lej il-beġ tal-klabb, il-qalb lej l-imħabba tal-klabb ma tantx it-tina li dan it-tim qed jagħmel xi sforz partikolari biex jirbaħ il-lobit tiegħu. Jiena dejjem neqpa' ngħid li nistenna ferm aħjar mill-plejers ta' Manchester United, nistenna ferm aħjar
mit-tim ta' Manchester. Mhux ħanqod ingerger u neqret bħal ma nagħmel waħdi fuq it-tim ta' Manchester, però t-tim ta' Manchester jiqbal fatt li bħalissa mhux għaddej vena tajba, dan ma ġarax kombinazzjoni ilu daw l-aħħar snin jagħmel jasal suq ta' trasferimenti u fl-opinjoni tiegħi jagħmel trasferimenti mhux daqstant tajbin iżda jiswew il-flus u għalhekk dik hija disfatta wkoll li nara s-seks fortunatament players li jiswew il-miljuni imma l-output tagħhom fil-ground ma tantx ikun mhux qed jagħmel differenza fir-rebħ kemm li jagħmel sens fir-rebħ li jorik li huwa tim solidu bħala tim il-Manchester United, imma wkoll il-fatt li anki it-tim ta' Manchester mhux qed ikun tim kompetittiv meta tikkumpara timijiet oħra ġewwa l-Ingilterra bħal Manchester City u Liverpool speċjalment dik għalija mingħajr dubju hija disfatta. Naf li s-supporters ta' Liverpool mod speċjali joxjaw jieħdu pjaċir li jisimgħuni ngħidlek, però il-verità hija l-verità u ħadd ma jista' jaħrabha għalkemm nemmen li il-futbol bħal kull ħaġa oħra hija ċiklu u l-mument ta' Manchester jerġa' jasal u nawgura li jasal kemm jista' jkun malajr. Jiena insellmilkom nixtieq qabel nagħlaq nirringrazzja ħafna lill-sponsors tagħna lil Catalan, il-Game Breaker, l-Spaces u kif ukoll il-The Barber Room tal-support tagħhom u nħeġġu lil min qed isegwi daw il-filmati biex juża l-servizzi u ta' daw l-sponsors tagħna. Kif ukoll nixtieq ninformakom li tistgħu taraw dawn il-filmati li nagħmlu aħna fuq il-YouTube channel tagħna ukoll. Issa se nkun qed ngħaddi għal filmati li jmiss li se tkunu qed tingħaqdu mal-editur tagħna Antonello li se jkun qed jagħmel l-analiżi tiegħu fuq il-logħba fuq il-partita ta' bej Inter kontra Frosinone. Grazzi u insellmilkom.